Isem jagħti dinjità. Fi żmien meta s-siwi tas-siġar qed isir ħafna aktar ovvju, jagħmel sens li nitalmu aktar dwarhom u li narfuhom b'isimhom. It-tim tagħna ltaqa' mal-botaniku Jeffrey Xiberras li tkellem magħna dwar l-ismijiet Maltin tas-siġar. Kelma indiġena tfisser meta jkollok speċi li hija naturali tal-post imma tinstab postijiet oħra f'każ ta' Malta relatata ma' gżejjer fil-Mediterran. Ġiet ngħidu fil-każ li qed naraw da s-siġar fuqna iż-żnuber hija indiġena għal Malta u kif ukoll indiġena għal pajjiżi tal-Mediterran. Eżempju oħra ta' siġar indiġeni nistgħu nsibu wkoll mħawlin f'dal-park għandna siġra ta' Ġuda li wkoll pa' żnuber x'aktar sabu l-fossils li nsabu f'Malta u tinstab f'posti oħra fil-Mediterran. Kelma endemiċi, bil-singular endemika, tfisser għal speċi li tinstab biss f'post wieħed. Bażikament speċi aljeni jew eżotiċi huma dawk l-ispeċi introdotti mill-bniedem ma ġewx naturali, ma ġewx mezzi naturali ma introduċihom il-bniedem, issa jista' jkun introduċihom b'mod accidentali jew nkella b'intenzjoni li jkunu jintużaw għal da. Però uħud minnhom tant kemm adattaw għall-klima tagħna li bdew jinfirxu jkatru waħedhom u saru speċi invażivi. Mhux kull speċi aljena għandha isem Malti, speċjalment dawk li huma speċi riċenti m'għandhomx isem adattat għal issa isem Malti. Isem li mill-isem Latin miktub għall-isem Malti għal speċi aljena ta' siġar hija l-Eucalyptus. L-Eucalyptus tinkiteb kemm bil-Latin u kif ukoll fonetimikament bil-Malti. Malta għandna madwar 60 speċi protetta ta' siġar. U hemm ħafna minnhom il-maġġoranza huma komuni u xi wħud huma rari. Fosthom li huma mħawlin komuni għandna il-ballut, iċ-ċipress, sa daw jaqgħu wkoll taħt kategorija oħra li huma arkeofiti li ġew introdotti fi żmien l-antiku u issa saru parti mill-flora salvaġġa tal-Gżejjer Maltin. Eżempji ta' siġar, diversi siġar nista' nsibu il-ħarruba li tinstab l-iktar viċin l-eliqi antiki, kif ukoll insibuha fix-xari, tikber waħda fix-xari. Ħarb magħruf ħafna huwa prodott naturali li jsir il-ġuleb minnu kif ukoll il-karamelli. Hija siġra utilizzata ħafna fil-Gżejjer Maltin. Waħda mill-iktar siġar magħrufin ħafna fil-Gżejjer Maltin li wkoll hija siġra nazzjonali hija l-arar li tixbaħ ħafna ċipress imma iktar miftuħa. Fid-dinja tinstab biss Malta, Spanja u fil-muntanji tal-Marokko u l-Alġerija. Minkejja li isem arar tikber l-iktar postijiet nixfin. Kemm fil-Gżejjer Maltin kif ukoll fil-pajjiżi li semmejna. Tikber l-iktar fix-xari. Wieħed importanti nkun jaf l-isem kemm Malti, kemm Ingliż u l-importanti l-iktar għal mod globali l-isem xjentifiku biex dak li jkun jaraf bej speċi oħra. L-importanza tal-isem Malti huwa tajjeb għax il-lingwa Maltija tintinftiehem iktar minn kemm l-Ingliż u kemm il-Latin. L-isem Malti xi kull għalkemm jista' jkun jekk ikun ġdid, mhux bil-forsi jkun dak li jkun familjari għaliha. Imma ħafna mill-siġar li huma stabiliti għandhom isem Malti u magħrufin. Ħafna speċjalment huma dilettanti ta' da suġġett. Importanti li taraf bej siġra oħra jekk hux aljena jew indiġena
biex kemm jista' jkun nikkonservaw l-ispeċi lokali li huma indiġeni u endemiċi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.